Bdew il-kumpilazzjonijiet tax-xhieda separati fil-konfront ta' Melvin Debono u Dean Martin quddiem il-Maġistrat Neville Camilleri. L-irġiel tresqu l-Qorti b'emerġenza l-Ħadd wara li s-Sibt kienu arrestati mill-pulizija f'rejd tad-droga f'Raħal Ġdid. L-ispettur Stephen Ryan Micallef irrakkonta li fil-jum tar-rejd Dean Martin kien innotat jinżel mill-Ħamrun għall-Marsa fejn minn kumpless ta' garaxxijiet qabba basket u tefgħu fil-karozza fejn imbagħad riħiela lejn Raħal Ġdid fejn joqgħod Melvin Debono. Huwa spjega li Martin dar għal diversi drabi madwar il-blokka li fiha joqgħod Debono qabel waqaf u kien avviċinat minn Debono. Kien hawnhekk li Debono daħal fil-karozza ta' Martin u kienu mwaqfa mill-pulizija. L-ispettur Micallef spjega li waqt tfittxija li saret fid-dar ta' Debono instab pawċ iswed li fih kien hemm €3,800 u mazz ċwievet ta' diversi karozzi. Instabu wkoll oġġetti relatati mal-konsum tal-kannabis u ġojjelli fosthom arloġġ tar-Rolex. L-ispettur spjega li fir-residenza kien hemm ukoll sejf li fih instabu l fuq minn €78,000 li ġew preżentati fil-qorti, filwaqt li fil-garaxx instabu żewġ karozzi ta' tip Mercedes u Range Rover. Fi stqarrija li tal il-pulizija Debono ħar responsabbiltà għas-sustanzi u l-flus li instabu. Jidher li meta Martin twaqqaf mill-pulizija flimkien ma' Debono u stqar li l-basket li kien hemm fil-karozza ma kienx tiegħu u qal li ma kienx jaf x'hemm fih u stqar li l-basket kien għal Debono. L-ispettur spjega kif fil-karozza nstabu 3.5 kg ta' sustanza allegatament kokaina. Intqal ukoll li ġurnata qabel ir-rejd, Debono talab lil Martin biex jieħodlu pakkett, iżda qallu li ma setax u għaldaqstant ftehmu biex jiltaqgħu l-għada kif fil-fatt. Fit-tfittxija fil-garaxx u r-residenza ta' Martin ġew elevati 5 pakketti siġillati u €5,000 fi flus kontanti. Waqt li kienet jiġi mitkellem il-pulizija Martin qal li xogħlu kien li jżomm il-pakketti fil-garaxx għal Debono u kien allegatament jitħallas madwar €200 għal kull kilo li kien iżomm. Fiż-żewġ każijiet xed ukoll spiżjar li kkonferma li l-blokkok li jammontaw għal 5.5 kg instabu fil-pożittiv għad droga kokaina. Il-Maġistrat Neville Camilleri insista li fis-seduta li jmiss li mistennija ssir fil-5 ta' Jannar, il-prosekuzzjoni ttella kemm tista' x-xhieda pajżana tagħha.